It-tobba barranin ser ikollhom aċċess għal dettalji importanti marbuta mas-saħħa ta' pazjenti Maltin li waqt li jkunu msefrin jiġu bżonn trattament mediku ta' emerġenza barra minn xtutna. Dan is-servizz jista' jingħata biss wara li l-pazjent Malti jagħti l-kunsens tiegħu jew tagħha sabiex it-tabib barrani jkollu aċċess għall-istorja medika tiegħu jew tagħha. Fi stqarrija, il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li s-servizz ta' e-Health bejn Malta u l-Lussemburgu issa se jinfirex ma' pajjiżi oħra Ewropej. L-istqarrija spjegat kif iċ-ċittadini Maltin issa jista' jkollhom sommarju ta' informazzjoni dwar saħħithom trasferita elettronikament minn Malta lejn il-pajjiż li fih ikollhom bżonn trattament mediku ta' emerġenza waqt is-safar. Dan ifisser li t-tobba barranin ser ikunu jistgħu jaċċessaw dettalji importanti li jinżammu f'Malta bħal allerġiji, dijanjosi, proċeduri u mediċini li jkun qiegħed jieħu l-pazjent Malti. B'dan il-mod, it-tabib barrani jagħti trattament aħjar u jevita ċerti riski kliniċi u jeleb ostakli ta' lingwa billi t-tarif ikun disponibbli fil-lingwa tal-pajjiż fejn inkiseb. Il-Ministeru ħabbar li l-Kroazja, ir-Repubblika Ċeka u l-Portugal se jkunu l-ewwel pajjiżi li se joffru dan is-servizz ta' saħħa elettroniku. It-tobba fl-isptar Mater Dei se jkunu jistgħu wkoll jiksbu s-somarji ta' turisti minn pajjiżi Ewropej li jiġu bżonn trattament mediku ta' emerġenza f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.